Il-Bank of Valletta ingħata ċertifikazzjoni ISO 37001, standard internazzjonali infassal biex jgħin l-organizzazzjonijiet jipprevjenu, jidentifikaw u jwieġbu għal każijiet ta' tixħim. Il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia qal li din il-kisba timmarka pass ieħor importanti għall-bank minħabba li tirrifletti l-impenn tiegħu lejn l-integrità u prattiċi etiċi fin-negozju. Dan il-każ, dan il-certification li ħadna kien fl-Anti-Bribery Management Systems li jfisser li l-bank għandu framework ta' kontroll, ta' rapportaġġ, ta' assessment ta' transazzjonijiet li jkunu suspettużi u taħriġ li wkoll nagħtu impjegati li jilħqu dawn l-standards internazzjonali. Huwa ċertifikazzjoni prestiġjuża maħruġa minn Bureau Veritas li turi l-impenn li għandu l-bank biex jassigura li qed isaħħaħ il-kontrolli tiegħu fejn jidħlu transazzjonijiet finanzjarji. Is-Sur Farrugia qal ukoll li ċ-ċertifikazzjoni saħħaħ ir-reputazzjoni tal-bank kemm lokalment u wkoll internazzjonalment waqt li tkompli wkoll issaħħaħ il-fiduċja tal-stakeholders. Min-naħa tagħha Bureau Veritas Malta faħret li t-tim kollu tal-BOV għal professjonalità u d-dedikazzjoni tiegħu biex jikseb din iċ-ċertifikazzjoni importanti li tirrifletti l-impenn għal standards etiċi tan-negozju.